Ikomplu l-proċess tal-restawr ta' dan il-WL tal-1941 mi għandi l-Adrian Vella bħalissa għandna rolling chassis waħħanna ir-roti biss illum ħanamlu il-heart transplant. Eżatt, illum impoġġu il-magna lura f'posta, il-magna tfadli ħafna xogħol xisir fuqha, però nippreferi npoġġiha f'posta kif inhi għadha ħafifa nofsa żarmata bħalissa, allura tkun aktar maneġġabbli u anke meta niġi biex naħdem fuq il-magna. Ikun aktar faċli li aktar konvenjenti li naħdem fija fil-post. Magna biss jew? Illum għandna l-spray lest ukoll. Ġifieri forsi nwaħħlu xi fender ta' quddiem jew ta' wara sa naraw x'nagħmlu. Imma naħseb il-gearbox. Il-gearbox nagħmlu għad-darba li jmiss. Id-darba li jmiss il-pjan huwa li nagħlqu l-magna u npoġġu l-gearbox posta. Ħalli mbagħad niġru. Ħammur nġib il-magna. Nejnek tolli minn dinna, ha? Ftit l-ula. Alright. Tajjeb, dik daħlet. Darba għedha fil-post il-boltijiet prinċipali tista' nistgħu waħluhom bil-lest? Mela, nistgħu npoġġuhom fil-post. Npoġġu l-iskorfini fil-post, però ma nistgħux nissikkaw. Għaliex? Għaliex il-magna trid tiġi aligned mal-komplement tal-motur. Issa, meta ikollna l-gearbox nwaħla fil-post u l-magna u l-gearbox irdu jkunu sinjal dritt. Alright? Ħajkunu maqudin. Hemm aġġustament, Eżatt, hemm adjustment, speċjalment mill-gearbox illi wieħed irid jagħmel, però inti dejjem tissikka. Katina biex. Eżatt, inti jkollok l-sprocket tal-magna li tkun fuq din naħa. U l-sprocket tal-gearbox dawk ridu jkunu bid-dritt xulxin. Inkella l-katina tkun qiegħda moħħla mawġa. Ġifieri sakemm ħatqabbad biex ma tiċċaqlaqx sakemm inkunu qed narma'. Fil-fatt mbagħad il-boltijiet tal-magna għandhom dak li ngħidu la castle nut li tkun hemm taqba u inti tgħaddi wire minn ġo fiha wara tissikka biex ma tinħalx. Mela. Infakru telespettaturi li bħala magna inti ftaħt sa fej sissa. Mela, ftaħt it-top end biss ngħidulu aħna ġifieri miċ-ċilindri il fuq. In-naħa t'isfel fejn il-crank m'għandix għalfejn niftħu għaliex meta rajt l-end play il-laxk li hemm fil-connecting rods jidhru li qegħdin sodi mhux ħażin. Allura nutli noqogħdu niftħuha meta fil-verità. We go with the motto, if it's not broken, don't fix it. Issa, il-proċess li jmiss darba li qiegħda waħla? Mela, il-proċess li jmiss, il-pistons se jinbidlu, għaliex dawn il-pistons huma maqtuwajn oversize. U aħna se nużaw ċilindri ġodda. Allura darba ħnużaw ċilindri ġodda. Oversize għax kien tkun ibborjata. Tkun ibborjata, il-magna kienet ibborjata t-tielet jew raba darba. Allura, peress li kien hemm xi fins imkisrin ukoll, qedna nużaw irnexxin insib new old stock li huma ġifieri l-ċilindri tal-epoka u ħanibdluhom ħanagħmluha kif ħarġet standard. Piston size oriġinali u l-qata oriġinali. Impressjonanti, Harley, kemm fil-fatt ta' dak is-sib. Iva. Ovvjament inti taf tfittex forsi iktar. Illa għaliex is-sib għaliex hawn dilettanti huma ħafna. U ovvjament fil-business għandek demand and supply. U hemm ħafna moturi antika, ġew ilhom jibnu moturi iktar minn 100. Issib kollox anki tan-1904 u 1904 kollek tfittex il-parts ħassibhom. U ħassibhom off the shelf. Tajjeb. U meta tajt piston jiġi komplut? Il-piston jiġi komplut, jiġifieri jiġi l-piston, dana issejjaħ wrist pin. Dan il-pin. Jiġi l-piston u wrist pin miegħu. U rings ovvjament jiġu għalihom. Mek tara by 40, tara? Ġifieri jkunu maqtgħin 40,000 iktar.
U dawk STD standard. U dan materjal aluminium. Aluminium pistons. Biex ikunu ħfief, ħalli l-magna jkollha inqas vibrations. Qabel ma nwaħħlu il-pistons qed narak tpoġġi dak x'inhu? Dan huwa assembly lube. Ikun huwa lubricant li jkun maqut ħafna aktar minn żejt normali u jintuża meta tkun qed taqqad magna. Jekk inti tuża żejt normali, magna minn tista' taqqadha f'siegħa, f'satej. Allura sakemm inti tiġi biex tistartja dik il-magna, iż-żejt li tkun għamilt jaqa' jitlaq. Mentri daħ jibqa' fil-post. So. Daħlex għamlet? Fl-aħħar iva. Xi kultant daw tentu fit taħabtuk ftit. Mela issa għandna il-pistons f'posthom. X'imiss? Issa, il-pistons nippreparaw il-ċilindri. Il-ċilindri kif għedna huma ġodda. Skużi għandi sekonda ħanġib wieħed minnhom nġibu hawnhekk. Mela għadna ċilindri ġoddat new old stock. Eżatt, mela ċilindri. Dak kif ġew jew sar xi xogħol fuq? Le, dak ġie ħonjat. Meta tajt ħonjat? Jiġifieri ħadtu l-inġinerija, ħadd il-piston miegħi, il-piston li issa huwa standard, u ġie finixjat il-bor biex jieħu il-piston. Xorta kellu bżonn. Xorta jkun fil-fatt, tant kellu materjal li l-piston laqqas kien jidħol ġo fiha. Normalment meta wieħed jixtri ċ-ċilindri u bħala kett ikollu l-pistons miegħu, ikun ħonjat lest. Imma meta tixtri ċilindru għalih, tkun trid titħonjaħ. Issa, il-proċess li jmiss? Nwaħħlu l-valves. Però biex nwaħħlu l-valves għalkemm ix-xogħol huwa ġdid, irridu nissitjaw il-valves biex jalqu sewtna u l-valve tal-exhaust ħanispjegalek. Daw l-istess. Ġibt il-parts nista' niftaħ wieħed u xejn. Mela dak huwa l-exhaust valve, alright? Dan huwa l-exhaust port, mela xogħlu l-valve ħajkun qiegħed hemmhekk u ħajkun tielaw nieżel li jalaq l-arja. Tajjeb. U xi trid tagħmillu allura? Mela. Il-valve qed jagħmel seal ma' dix-xoffa ta' hekk, okay? Irridu nkunu ċerti li dik is-seal hija uniformi d-dawra kollha. Allura li għandna rubbing compound kun materjal li jikol ftit metall u bil-valve stess ħanigrindjaw biex is-sit u l-valve jiġu paret xulxin. Mela l-proċess tagħmlu billi isek qed tkebbes in-nar. Sewwa. Issa, importanti li dal-valve postu jibqgħu hekk ma' daċ-ċilindru. Importanti ħafna wkoll it-tindif għaliex peress li huwa abrasive. Trid tneħħi kull traċċa. Trid tneħħi kull traċċa. Issa nimsħuh u mbagħad naħsilhom. Mela jidri is-seating lest. Is-seating lest. Kemm l-intake u l-exhaust. Kemm l-exhaust issa. Ħanorbtu l-valves fosthom. Mela għandna l-intake valve. Daħal fostu. Aw il-molla. Il-molla. Awek. Tiġi hekk. Is-sit tal-molla. Ordu nippressawha. Ġifieri xogħla dik li tiġbed il-molla ġewwa biex lilek ittik il-possibilità biex nista' ngħinju. Right. Mela hawnhekk qed tara li għandna ledge. Issa għandna dawk iż-żewġ ta' ċwievet. ċwievet tgħidilhom? ċwievet jgħidulhom. Impressjonanti kif żewġ affarijiet żgħar hekk. Mela dak l-ewwel ċilindru lest biż-żewġ valves ippressati fil-post, aħna nagħmlu appuntament magħkom għall-puntata li jmiss fejn inkomplu narmaw dan il-mutur sabiħ.